Wara 14 jum pożittiv għal COVID-19, taf jew ma tafx intix negattiv, wieħed hu liberu li joħroġ mill-iżolazzjoni. Iżda ta' persuni li tkellmu ma' dan l-istazzjon spjegaw kif mhux dejjem ikun il-każ li wara dan il-perjodu ta' żmien toħroġ negattiv. Fil-fatt, persuna li tkellmet ma' dan l-istazzjoni li xtaqet li tibqa' anonima qalet li kemm hi u kemm żewġa ħarġu pożittivi fil-11 ta' frar. Bl-awtoritajiet tas-saħħa jgħidulhom li wara 14 jum jistgħu joħorġu mingħajr ma jsir swab test ieħor. Madankollu, il-koppja ddeċidiet li xorta waħda tagħmel swab test anke minkejja li kienu qed iħossuhom f'saħħithom. Nejna raġel id-deċidejna li xorta nagħmlu it-test. L-ewwel nett ma rridx ninfetta l-ħadd ieħor di fil-verità mhux għalija nnifsi għax jien pożittiv u negativ xorta tajba qed inħossni fil-verità nista' noħroġ kieku rrid. Min dan it-test li sar irriżulta li r-raġel fil-fatt kien baqa' pożittiv minkejja li għaddew l-14 jum. Filt 111 il-bieraħ u qed ngħidilha li qed ngħid lilek qed ran niċċekkjalek. Irċieva email li jridu nerġa' nagħmlu test u qabel kull min jiġi d-dar ma jkun il-kif ma nistgħux noħorġu. Ġifieri l-ewwel qalulna li nistgħu noħorġu wara 14 days mingħajr ma nagħmlu test u qed jgħidu nhar il-forsi rridu nkunu negative. Din il-mara rrimarkat li l-pariri li qed jingħataw in-nies ivarjaw minn persuna għall-oħra. Il-mami tiegħi ħarġet pożittiv. Lejliet li ħarġet pożittiv marret int it-tija tiegħi over 60. U għamlet xi nofsija hemm qagħdu jieħdu kafè. It-tija tiegħi ċemplet 111 u qalula m'għandekx għalfejn tagħmel test. ċempilt jien ngħidilhom l-istorja tal-mami u tat-tija tiegħi qalt li qed tagħmel test qalt li għax kemm minutes u bla maskla, ovvjament daw bla maskla kienu għax aħwa kienu jieħdu kafè. Qalt li tagħmel test, jiġifieri ma tistax toqgħod fuqhom. L-tija tiegħi qalula mhux għalfejn tagħmel test. U mbagħad lili qaluli toqgħod kwarantina, ovvjament tkellem persuna oħra u mhux informati biżżejjed. L-istess persuna esprimiet ir-rabja tagħha dan kollu, hekk kif il-każijiet f'pajjiżna għadhom pjuttost għolin. Li mija tajba, nistgħu noħorġu wara 14 days irrelevanti jew tkun negative biex toħroġ. Kristin Mamo għal Net News.